Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U tal-eżis l-lum qegħdu nofru dil-Quddisa għar-Ruħ Nikolas Vassallo. Jew nitħejja għal dan misteru li qegħdin niċċelebraw li matulu se niltaqgħu ma' Ġwanni l-Battista bi nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Anqal il-fema tagħna mulej biex inħejju triq lill-ibnek il-waħdini, ħalli bil-miġġa tiegħu fosta jisħoq inna naqdub qalb safja, b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Iżajja. Jiena il-mulej Alla tiegħek, inwiżnek minn idek il-leminija u ngħidlek, tibżax, jiena l-għajnuna tiegħek, tibżax Ġakob, daqsxejn tadudu fl-art intom bnedmin ta' Iżrael. Jiena l-għajnuna tiegħek, oraklu tal-mulej, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael. Arani, jiena nagħmel minnek romblu ta' dris ġdid, jaqta' u kollu snin. Int tidres il-muntanji u tfarrakum u l-oljiet tagħmilhom tlief. Int idderrihom u r-rieħ iġorrhom u r-riefnu jxerridhom. Imbagħad int tifraħ fil-mulej u tiftaħar bil-qaddis ta' Iżrael. Il-foqra u l-imsejknin ifittxu l-ilma ma jsibuhx, irsienhom niexef bil-għaġġ. Jiena l-mulej nismagħhom, jiena Alla ta' Iżrael ma ninsihomx. Xmajjar ta' ilma imfawwar fuq l-oljiet erja u ejjum f'nofs il-widien. Nibdel id-deżert fadira ilma u l-art nixfa f'ejjum ta' ilma. Inxettel iċ-ċedri fid-deżert, il-gazzi u r-riħan u s-siġar taż-żebbuġ. Intella ċ-ċipress fix-xari u magħhom id-dolf u l-bux biex hekk jaraw u jarfu, jaħsbu u jifhmu wkoll li qiegħed il-mulej għamlet dan u l-qaddis ta' Iżrael ħalqu. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej twajjeb u ħanin, il-mulej twajjeb u ħanin. Ħankabbrek Alla tiegħi Sultan u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem, twajjeb ma' kulħadd il-mulej tjubitu fuq kull ma għamel. Il-mulej twajjeb u ħanin. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha, is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Il-mulej twajjeb u ħanin. Biex jarfu lill-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek, saltnatek saltna għaż-żminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Il-mulej twajjeb u ħanin. Alleluja, alleluja. Katru smewiet mill-loli u jraxxax isħab il-ġustizzja, tinfetaħ l-art u timbet is-salvazzjoni. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: tassew ngħidilkom li fost tuliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U b'dana kollu li żar wieħed fis-saltna tas-smewwiet hu akbar minnu. Minn żmien Ġwanni l-Battista sal-lum is-saltna tas-smewwiet il-bnedmin qegħdin jitħabtu bis-sħiħ għalija
u dawk li jitħabtu bisħieħ jaħtfuha. Għax il-profeti kollha u wkoll il-liġi ħabbru sa żmien Ġwanni. U jekk tridu temnuni dan huwa Elija li għandu jiġi. Min għandu widneħ ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-Vanġelu tal-lum matulu Ġesu jindikalna xi ħaġa sabiħa ħafna. Jgħidilna li minn żmien Ġwanni l-Battista sal-lum, jiġifieri minn wara żmien Ġwanni l-Battista, is-saltna ta' smewwiet il-bnedmin jistgħu jitħabtu għalija. Għaliex? Kif aħna nistgħu nitħabtu għas-saltna aktar aħna li qegħdin ngħixu wara żmien Ġwanni l-Battista? Hekk sa żmien Ġwanni l-Battista kien hemm idea ta' Alla. Kien hemm idea li bil-mod il-mod ma fehmuhiex, li tiftiem bil-mod il-mod imma kienet għadha mhux ċara. Sa żmien Ġwanni l-Battista kienu qegħdin jaħsbu li Alla ser jibgħat Salvatur u li dan is-Salvatur kellu jeħlishom minn taħt l-edewwa tagħhom, minn taħt dawk li kienu jaħkmuhom. Kellhom idea ta' Alla li kienet aktar ta' Alla qisu qiegħed hemm biex jiċċekkja x'aħna nagħmlu ħażin. Alla li jikkastiga, Alla li jippremja. Però mal-miġja ta' Ġesu dawn l-affarijiet kollha ġew iċċarati. Mal-miġja ta' Ġesu tgħallimna li s-saltna ta' Alla mhijiex xi ħaġa ta' din id-dinja, imma xi ħaġa marbuta ma li nagħmlu r-rieda ta' Alla. Sirna nafu li Alla mhux qiegħed hemm attent għalina biex jikkastigana, imma qiegħed hemm biex iħobbna kif smajna l-bieraħ. Ejjew għandi intom ħabtin u imtaqlin u jien inserraħkom. Allura issa la sirna nafu permezz ta' Ġesu x'inhi din is-saltna ta' Alla, aħna nistgħu naħdmu għalija b'mod sinċir u b'mod tranquill. Fejn qabel forsi fit-Testament il-Qadim kienu kien hemm min jaħseb li qed jaħdem għas-saltna ta' Alla billi jiġġieled lil ħakkiem, billi forsi joqgħod jgħajjat u jgħajjar lill-oħrajn biex minn għalih jikkonvertu flok ixandar l-imħabba, dak ma seta' jasal imkien kif forsi ġrala l-Knisja matul iż-żmien li jinsejna dan l-istil li biħallem Ġesu u morna ċertu stil ieħor li ma kien jaqbel xejn mas-saltna ta' Ġesu u forsi wkoll jista' jiġri fil-ħajja tagħna li nippruvaw nimponu fuq ħadd ieħor ċerta ideat. Hekk din il-ġimgħa rġajt smajt ma nistax nifhem kif ċertu affarijiet għadhom jingħadu li pereżempju għax mara nqabdet ilha u mhix miż-żewġa u mhix toqgħod mal-partner tagħha, il-ġenituri tagħha jgħidulha ma tistax titqarben, żgur li jekk tmur il-Knisja mhux se jagħmlulek it-tarbija. Dawn huma nistgħu ngħidulhom ħmerijiet li mhux ġejjin minn Alla u la mhux ġejjin minn Alla ġejjin mill-ħażin. Noqogħdu attenti ħafna x'ħafna drabi minn għalina bil-qdussija tagħna, qdussija falsa, inkunu mhux inxandru s-saltna ta' Alla imma eżattament inxandru bil-maqlub. Għalhekk jew illum nitolbu l-Mulej jagħtina l-grazzja tiegħu biex nifhmu aktar dak li qalilna l-Vanġelu tal-lum. Nifhmu aktar verament x'inhi s-saltna ta' Alla u mhux li jidrilna moħħna, nedukaw il-moħħ tagħna bil-Bibja u bit-tagħlim tal-Knisja u imbagħad inkunu verament nistgħu naħdmu għas-saltna ta' Ġesu, għas-saltna ta' Alla kif murija minn Ġesu. Fiskiet nitolbu fuq dan. U s-saqnumu bil-wifqa biex irresqu tal-bit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk missier ħanina l-Knisja, l-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti biex bħala Knisja bħala struttura tkompli tmexxi aktar skont l-istil ta' Ġesu
għal biex is-saltna Alla tkompli tikber fuq l-art. Nitolbu. Tolbuk mis-sirħanin għalina l-koll għal kull wieħed waħda minna biex inħarsu aktar u nimitaw l-istil ta' Ġesu u mhux l-istil tat-Testament il-qadim. Nitolbu. Tolbuk mis-sirħanin ukoll għal pellegrini kollha li jiġu jżuru dan is-santwarju u dawk li qed isegwuna permezz tal-mezzi soċjali. Kun inti l-ferħ tagħhom bo speċjali f'dan iż-żmien tal-Avvent. Nitolbu. Resqulek mis-sirħanin ukoll is-soċjetà li fija qegħdin ngħixu. Għenna biex f'dan iż-żmien tal-Avvent aħna nkunu ħabbara ta' Kristu. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu di bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Glorja tesmu aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li natuk bihom fuq l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li jien tagħtina fis-sema. Bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dieher il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni mad-dominazzjonijiet mal-tajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Nikolas Vassallo, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u laqda li int trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mstiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għalihom inġbarna ikunu taġġita għalina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.